Ġie ffirmat ftehim importanti bejn ir-riżorsi agrikoli Malta u l-Awtorità tal-Artijiet sabiex artijiet agrikoli tal-Gvern li bħalissa huma vakanti jiġu allokati għall-użu agrikolu b'mod organizzat u sostenibbli. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo u l-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Zoppardi. Permezz ta' dan il-ftehim artijiet agrikoli li ilhom mitluqa jew ma jintużawx għall skop oriġinali tagħhom se jiġu trasferiti mill-Awtorità tal-Artijiet lil riżorsi agrikoli Malta. B'din tal-aħħar se toħloq repożitorju nazzjonali ta' artijiet agrikoli biex dawn jiġu allokati lil bdiewa żgħażagħ, dawk li jixtiequ jidħlu fis-settur u anke bdiewa stabbiliti li jixtiequ jkabbru l-operat tagħhom. Il-Ministru Refalo saħaq li huwa pass dirett biex titjib is-sigurtà fl-ikel u futur aħjar għall bidja f'pajjiżna. Tassew kuntent illi qed jsir dan il-ftehim bejn min-naħa waħda riżorsi agrikoli Malta u min-naħa l-oħra l-Awtorità tal-Artijiet li dawn iż-żewġ entitajiet governattivi ftehmu ma' xulxin li jidentifikaw art agrikola li jew mhix tinħadem jew addirittura tinsab abbandonata. Min-naħa tiegħu il-Ministru Zrinzo Zoppardi saħaq fuq l-importanza ta' mekkaniżmu trasparenti u ta' rati ta' kiri li jirriflettu prezz ġust kif maqbul mal-Awtorità tal-Artijiet. Dan huwa mod kif namministraw aħjar l-art agrikola kif ukoll naraw li jiġu riġenerati artijiet għal skop agrikolu flimkien ma' riġenerazzjoni ta' aktar irtsiset. Din il-ħidma se tkompli ssaħħaħ is-settur agrikolu b'kollaborazzjoni bejn dawn iż-żewġ entitajiet. Dan il-ftehim jagħmel parti mir-riformi usa li l-Gvern qed imexxi fil-qasam tar-raba sabiex jiġi żgurat li r-riżorsi agrikoli pubbliċi jiġu użati b'mod effiċjenti.